Malli mort atrit, malli mort biex nitkellem u mort avviċinajt professjonist biex jina nibda nieħu ħsieb fis-saħħa mentali tiegħi. Mis-sekonda li dħalt il-bieb ħassejt jisu ma fx niddiskrivija fil-kliem għax tant il-mod kif inżajt il-mod kif japproċċjak, il-mod kif ikellimek ta' professjonalist li huwa. Tant huwa li qed għaliex ma ġejtx qabel. Balli konti timbatina it-tifla 24/7 miegħi. Mela tibgħat it-tifla. Eżempju ċuċata, mhux ċuċata, għalija kienet ħafna. Jiena l-aħħar sena l-ommi ġibta torqos fil-kamra miegħi biex jekk għamet billej ġewwa smajta, jekk għandha bżonn toilet billej smajta. U jiena tifla konna nordu fl-istess kamra, l tifla marret minn floki, ommi marret minn floki it-tifla u jien ġibt saqqu mal-art. U kont norqod mal-art fuq saqqu, mhux problema. Wara li mitet ommi ma rridx nitla' fuq is-sodda. U l-tifla kont ngħidla x'inna tiġi bil-lejl għax hekk beda jgħidli moħħi. Hemmhekk huwa l-post tan-nanna u ma rridx nara. Ma rridx terġa' tmur fis-sodda tiegħek għax hemmhekk kienet torqod il-mama tiegħek.